Is-sibt fil-għaxija mistenni jittella spettaklu ieħor ta' nar pirotekniku bħala parti mill-Malta Fireworks Special ta' din is-sena. Fil-tielet serata ta' dan il-festival l-ispettaklu ser ikun qed isir fil-Mellieħa wara żewġ serati oħra, waħda f'Għawdex u l-oħra fl-Imqabba. Dan biex imbagħad il-festival jiġi fit-tmiemu fl-20 ta' Settembru bi spettaklu fil-Port il-Kbir. Żorna lid-dilettanti tan-nar li kienu qed ilestu għall-ispettaklu t'għada u tkellimna ma' Trevor Vella mill-laqda tan-nar Marija Bambina tal-Mellieħa li hija waħda mill-laqdiet li ser tieħu sehem fl-ispettaklu tal-Mellieħa u qalilna x'wieħed għandu jistenna fl-ispettaklu tas-Sibt. Se jintwera diversi effetti pirotekniċi kif huma maħna magħrufin għalihom Maltin, sim tal-kulur, bera, mortale bil-lob u blalen ta' tqis differenti. Ovvjament ikun hemm ukoll diversi effetti minn mal-art. Kollox fil-festival qed jieħdu sehem 29 fabbrika tan-nar u 45 assoċjazzjoni tan-nar f'Malta u Għawdex. Vella stqar kif attività bħal din hija għajnuna kbira lil laqdiet tan-nar, speċjalment fi żmien fejn minħabba l-pandemija l-opportunità ta' ġbir ta' fondi kienet waħda limitata. Aħna grati ħafna bħala għaqda li m'għandniex kamra tan-nar u napprezzaw li laqdiet li m'għandhomx kamra tan-nar ukoll qed jingħataw opportunità u jgħinuna wkoll għaliex bħalissa bħalma kulħadd jaf attivitajiet ta' fundraising mhux isiru, ġifieri attività bħal din tgħin lil laqdiet bħalna. Iċ-ċemen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija stqar kif dan il-festival ikompli jtejjeb il-prodott turistiku Malti tul dan ix-xahar. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo innota kif dan il-festival kien mhux biss mod ta' kif ikunu mejjuna l-kmamar u l-assoċjazzjonijiet tan-nar f'pajjiżna, iżda avveniment li jgħin lil kull min iżur pajjiżna bi spettakli ta' nar mill-isbaħ.